L-investigatur ewlieni fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, il-kap tal-iskwadra tal-omiċidi l-Ispettur Keith Arno, ressa aktar xhieda fil-kumpilazzjoni tax-xhieda tal-aħwa Alfredo George De Giorgio u Vince Muscat. L-ewwel xhud quddiem il-Maġistrat Claire Starfaġ Żammit kienet fajla li jisimha ma jistax jixxandar b'ordni tal-qorti. Hija qalet li dwar dan il-każ ma taf xejn u qiegħda ssegwi kollox mill-aħbarijiet. Mistoqsija x'relazzjoni għandha mal-middleman Melvin Theuma u jiġbed li f'Lulju tas-sena l-oħra irċieviet telefonata minn għandu biex tiltaqa' ma' ċertu David Baldwin u tagħtih 15,000 euro. Flus li ntużaw għall-bejl tas-sieħba ta' George De Giorgio f'każ dwar ħasil tal-flus. Xedet li l-flus għaddithomlu l-marsa iżda ma kienitx taf għal xiex qiegħda tgħaddihom. Xed ukoll David Baldwin li qal li kien ilu jaf lil Theuma għal aktar minn 5 snin għax kien jaraħ il-marsa waqt it-tlielaq tat-tiġrijiet ta' żwiemel. Ikkonferma li t-tfajla għadditlu l-flus iżda qal li qatt ma qallu għal xiex kienu. Xed ukoll Lawrence Pax magħruf bħala Lolly mill-Marsa. Xed li jaf lill-akkużati u jaf li dawn tresqu l-qorti mixlija bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Qal jaf lil Theuma għax kien imur jieħu t-te fil-ħanut tal-gass fejn kien ikun. Qalli fil-bidu tal-2018 Melvin ta' 5 pagamenti ta' 300 euro kull wieħed u kien jagħmel dan kull 10 ijiem. Il-Lolly spjega li Theuma kien jgħidlu biex joħodhom miegħu il-ħanut u jagħtihom lil ċertu Joseph Brincat magħruf bħala s-Sukku. Paċ qal li s-Sukku kien jgħidlu li ħajtihom lill-familja ta' De Giorgio u Muscat. Is-Sukku kien jagħtih karta forma ta' riċevuta u fuqha kienu jitniżlu l-ismijiet tal-akkużati. Xed ukoll is-Sukku u qal li kien l-iskola ma' 3 akkużati. Is-Sukku qal li għandu ħanut il-Marsa u konferma li jaf lil Paċ iżda lil Theuma jafu ftit. Qal li fil-bidu tal-2018 Paċ qallu jgħaddi l-flus li jagħtih lil Mario De Giorgio. Qal li ma kienx jaf li l-flus ġejjin minn Theuma. Is-Sukku qal li l-flus għaddew minn għandu xi 6 darbiet. Il-flus kien jiġborhom minn għandu Mario, ħu l-aħwa De Giorgio, li kien jagħtih irċevuta li fuqha kien hemm miktub li ġejja mill-ħabs. Fl-awla xed ukoll Sandro Mamo mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali. Qalli fit-22 ta' Novembru li għadda l-Ispettur Arno ta' struzzjoni biex imur ma' Melvin Theuma f'post ftit il-bogħod mir-residenza ta' Caruana Galizia fil-Bidnija. Hemmhekk Theuma spjegalu fejn kien ħadu Alfred De Giorgio, il-post minn fejn allagatament De Giorgio beda jsegwi l-moviment ta' Caruana Galizia qabel id-delitt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.